Il-pożizzjoni ta' Malta hija dik magħrufa bħala two-state solution fejn il-ġistati jirrikonoxxu lill-xurxin u jgħixu fil-paċi ma' xurxin u jgawdu l-istess drittijiet, il-proprjetà tagħhom jgawdu l-istess proprjetà. Ovvjament ukoll illum qed insaqsu għall-protezzjoni ta' nies ċivili kif tgħid speċjalment ta' tfal x'qed naraw ħafna casualties ħafna mewt ukoll allura għalhekk għedna l-ewwel ħaġa l-ewwel pass li jridu l-lum huwa ceasefire.